F'Lulju, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqat minn 148,716 il-passiġġier. Dan l-ammont eleb ir-rekord li s'issa kellu f'idejha Awwissu tal-2019, l-aħħar sena rekord f'pajjiżna qabel il-pandemija, bżieda ta' aktar minn 25,000 moviment tal-passiġġieri. Sqarrija mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spjegat ukoll li kienet irreġistrata żieda ta' 3.8% fil-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet u dan riżultat tal-fatt li diversi linji tal-ajru qed joperaw ajruplani akbar titjiriet minn u lejn Malta. Madankollu l-istqarrija żiedet tgħid li minkejja żieda fl-ammont ta' postijiet disponibbli fuq it-titjiriet, is-seat load factor tax-xahar żdied b'2.1% fuq il-livelli milħuqa qabel il-pandemija biex laħħaq id-89.1%. Dan hekk kif id-domanda l-vjaġġar baqgħet b'saħħitha għal xahar ieħor. Rigward l-aqwa swieq għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, l-istqarrija qalet li b'titjiriet minnu lejn 20 ajruport l-Italja żammet posta bħala l-aktar suq importanti mingħajr l-ebda sinjal li ċedi posta lir-Renju Unit li kien it-tieni l-aktar suq popolari tax-xahar. Is-suq Franċiż baqa' juri titjib b'saħħtu fil-movimenti tal-passiġġieri hekk kif irreġistra żieda ta' 52% fuq l-2019 biex bekk qabeż is-suq Ġermaniż bħala t-tielet l-aktar suq importanti għall-ajruport. 5 linji tal-ajru qed joperaw titjiriet minnu lejn 10 ajruporti Franċiżi u dan kien biex is-suq Franċiż iżid fil-popolarità tiegħu. Il-moviment tal-passiġġieri minn Spanja raw żieda marġinali ta' 1.2% fuq l-2019 biex bekk dan is-suq żamm l-istess post li ilu jokkupa minn Mejju tal-2023 bħala l-ħames l-aktar suq importanti għall-ajruport. Skont l-istqarrija tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, fil-waqt li t-terminal diġà ra attività kbira f'Lulju, il-btajjel ta' Awwissu mistennija jikkontribwixxu għal jiem aktar impenjattivi fil-ġimgħat li ġejjin. Il-traffiku mistenni jilħaq il-quċċata tiegħu fi 17 u l-24 ta' Awwissu bl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jbassar li se jkun qiegħed jilqa' aktar minn 32,000 passiġġier f'kull waħda minn dawn il-ġranet.